Turja unek ukoll l-apprezzament għall-miġemali inġabret madwar dan il-maqdes id-dedikat l-Immakulata biex jisegwi f'tal-jum il-Purċissjoni sabiħa. Rej, fil-waqt li nkomplu nassistu aktar personaġġi li jinsabu ħerġin biex jakkumpanjaw din il-Purċissjoni, flimkien ma' Gustav konna din nitkellmu dwar is-setta vari li nsibu preżentament f'din il-Purċissjoni, però tamen ukoll isemmi il-vari l-antiki li kienu jiformaw parti minn din il-Purċissjoni. Illum il-ġurnata. Il-ġurnata li baqa' nistgħu ngħidu baqgħet wieħed kienet l-antiki hija flok tar-Redentur, illum qiegħed il-Mellieħa, nies tal-Poxxa l-Mellieħa. Dak kien hawn qabel li għandna dan illum. Dan sar kien hemm taħ il-kuntratt kif qed jgħid l-Sursani jew fl-1856 u mbagħad ma tpoġġix għax kien hemm naqra kwistjoni fuqu u tpoġġa fl-1858 kien. Redentur li qed se naraw issa. Wieħed ma jridx jinsa li għatanna minn tal-ewwel sett il-monument, Kristu Mejjed. Sa Kristu Mejjed, dak. Il-vari l-oħra llum il-ġurnata x'sar minnhom? Il-vari l-oħra huwa ma baqax dak minnhom xejn. Nistgħu ngħidu wa ħlif il-Redentur li qed il-Mellieħa llum ma nafux li baqa' xejn. Għax li baqa' hekk tagħna l-antika fuq qed is-Sursani Kristu Mejjed illi dak ma tneħħex ta' posta li hemmhekk konna nafu aħna kif il-Fatellanza hawnhekk. Illa għax kien antik, sabiħ, ġifieri u baqa' l-istess. Kien ukoll waħda mill-vari li kienet ukoll intużat fil-Purċissjoni ta' Raħal Ġdid, ġveru. Kienet il-marbut, il-kolonna, Kristu marbut mal-kolonna, kienet ta' familja privata. Privata u xekulli kienet irregalata mbagħad. Però mbagħad meta bdew joħorġu l-Purċissjoni ta' ġimgħa kbira Raħal Ġdid, kienet ingħatat lilhom u mbagħad bi żmien anke ta' Raħal Ġdid inbidlu wkoll. Hawnhekk waqt li nkomplu nisimgħu aktar Marċi Funebri mis-Soċjetà fil-Armonika San Giorgio ta' Bormla, tebri naċċennaw li din għall-banda ma ġibx l-isem tal-qaddis San Giorgio, imma hija marbuta ma' l-isem ta' Baruni di San Giorgio li kien il-fundatur tal-istess soċjetà. Il-banda llum għandha bħala President it-tabib Joseph Kassar Delija kumitat li jaħdem tul is-sena kollha biex ixerret il-kultura mużikali qalb il-Bormliżi. Propju f'dawn il-ġranet l-istess soċjetà wkoll tellat kunċert ta' mużika sagra biex ikun parti mill-istess festi li qegħdin jiġu ċelebrati mill-istess soċjetà. L-ħsejjes kibja ta' dawna n-noti m'aktar personaġġi li qegħdin naraw ħirġin hawnhekk waqt li ners u biex imbagħad tibda ħirġa' ir-raba' vara. Etjen, il-personaġġi qabel ma toħroġ il-vara tal-Eċċeomo. Qabel toħroġ il-vara tal-Eċċeomo minn Awstor ukoll. Allura mill-portiku tal-Knisa naraw ħireġ lill-Barabba flimkien ma' ċenturjun li kien dera l-ewwel darba fil-Purċissjoni tal-1974. Flimkien ma' qatta soldati Rumani u soldati Lut. Ta' min ifakkar li Barabba kien priġunier mhix li brewixta u qtil meta l-Ġesù kienu qegħdin jixtru quddiem Ponzju Pilatu. Nafu wkoll li Pilatu b'xi mod ħass li l-akkużi tal-qassin kontra Ġesù ma kienux veri, kienu malizzjużi anzi u ipprova joħroġ mid-dilemma billi staqsa lill-folla trid li jeħles il-Ġesù skont drawa li bija darba f'sena l-poplu seta' jeħles li xi ħabsi li jagħżelu. Imma l-koll nafu illi il-poplu dak iż-żmien quddiem Ponzju Pilatu għajat l-ajat ta' salbu u għalhekk inħeles Barabba minn flok Sidna Ġesu Kristu. Dak huma il-personaġġ li ser ikun qiegħed joħroġ qabel Ġesu inkurunat biex xewk magħruf aktar magħna bħala l-Eċċeomo. Statwa oħra illi kif smajna kienet saret fl-istess sena li kienet saret l-istatwa tal-Marbut. Ġesu flagellat. Għadin naraw bħalissa fuq l-iskrin stana illi nizlin is-Sanedrin Anna u Kajfas warajhom imbagħad qegħdin naraw l-Erodi Antipas illi għandu kien ittieħed Ġesu. Ekku, dan huwa Barabba li ħireġ bħalissa mill-Knisja illi huwa akkumpanjat ukoll mis-suldati Lut u warajhom hemm suldat Ruman illi qiegħed iġġorr il-kuruna li Sidna Ġesu Kristu kien ġiem libbes u ċaruta ħamra li kien ġiem libbes u ġiem żeblaħ permezz tagħhom. Tfeġġ fil-portiku ir-raba' vara l-Eċċeomo.
Quentin, naturalment. Kelmu dwar din il-raba vara li ser tkun qed takkumpanja din il-purċizzjoni, l-ekka omo, sani. Lecce omo hija kif għedna statwa ta' Pietro Paolo Zoppardi, hija sabiħa ħafna, saret fl-istess sena tal-kolonna fl-1838-39. Nistgħu wkoll ninnutaw anke telespettaturi il-motrik kif inhi maħduma din il-vara, speċjalment il-ħares li hija tagħti il-personaġġ li f'dan il-każ ovvjament huwa Sidna Ġesu Kristu. Eżatt, għandek dik il-ħarsa soda, però fl-istess ħin rassenjata u regali. Illi jiena sultant tal-lut imma fl-istess ħin. Tappreżentaħ Pilatu qiegħed aħna tal-ċumutan, mhux qiegħed bil-qiegħda bħal-moħħa f'oħra jiġu jiġu. U fl-istess ħin.